Għalu l-vot għada fil-ħodu, kollegi. Issa naddu għal punt li mis fuq l-agenda tal-lum, il-li għam mistoqsija orali għal-Kommissjoni il-situazzjoni tal-Istat ta' dritt u li ġlida kontra korruzzjoni fl-Unjoni Ewropea, specialment f'Malta u fi Slovakkja. L-ewwel net nisimaw l-awtur għal 5 minuti. Signora Entfeld. Umbat għanna diġa Signora Jourova, l-Kummissarju, ħadet posta u nittamalli kollegi rispetta għal dawk li se jitkellmu issa nitlobkom titkellmu barra mill-emiċiklu. Signora Entveld, 5 minuti. Grazzi, President, Kommissarju, kollegi. Ija ħasra li l-Kunsil mhuwiex preżenti għax jien naħseb li l-Kunsil għandu jkun parti f'dan id-dibattitu. Illum jiena rrid nidħol fuq il-kwestjoni tar-riżoluzzjoni u rrid nerġa' nfakkar biex bdejna f'dan il-proċess, ċoe il-mewt til ta' Sinjura Caruana Galizia u Kuġjak u aħna naħseb aħna għandna dejjem niftakru simhom u niżguraw li ma jiġux minsija. Aħna qed niddiskutu illum il-mistoqsija orali u l-bosta riżoluzzjoni se nibutaw iktar tard din is-sena u dina ġiet infassla flimkien mal-gruppi politiċi kollha prinċipali mill-Kumitat tal-Monitoraġġ ta' Stat ta' Dritt u dan huwa riżultat ta' kważi sentej ta' smieħ, żjariet, laqat, korrispondenza, videokonferenza kol mal-gvernijiet, prosekuturi, NGOs, spez, esperti, bdiewa u ħafna nies oħrajn. U waqt ħarsu lejn it-testa riżoluzzjoni kif inhu llum jiffoka fuq Malta u fuq Slovakkja mhux esklużivament minnaħa waħda iva tiġi misħuq illi hemm tħassib kritika u nuqqasijiet u qed tilqa' ukoll żviluppi pożittivi ħafna u naħseb illi l-lezzjoni tagħna hija illi l-Ewropa trid u l-intervenzjoni tal-Unjoni Ewropea tgħin illi l-Istati membri jerġgħu jidħlu u jimxu skont l-istat ta' dritt u drittijiet fundamentali. Ir-riżoluzzjoni tagħmel tippreżenta xi rakkomandazzjonijiet illi ma anki nistaw narawhom aħna għandna rakkomandazzjoni speċifiċi għal Malta u Slovakkja. Waħda hija rakkomandazzjoni diretta għal Kummissjoni Ewropea biex tibda dialogu tal-Istat ta' dritt ma' Malta. Aħna nħossu li dina tkun ħaġa ġustifikata u fl-istess ħin aħna nixtiequ inresqu emendi li narfu li l-Gvern Malti għal illi se jimplementa issa rakkomandazzjoni tal-Kummissjoni ta' Venezia. Imma minkejja dan inħoss li dialogu tkun ħaġa xirqa. U aħna wkoll nirrakkomandaw illi jinqabad il-persuna illi fassal illi kommissjona il-qtil ta' Sinjura Daphne Caruana Galizia. To Slovakia, we note that the probable brain behind the murder. Aħna qed ninnotaw li dak li kien il-moħħ wara il-til inqabad u jiena kuntenta fejn ngħid li iżjed inkjesti fil-istħarriġ fil-korruzzjoni u fil-kriminalità organizzata li qed jitmexxu. Jibqgħu però xi tħassib fuq dak li għandu x'jaqsam sa' sistema ta' dak li ngħidulu revolving doors. Nis li jirreżenjaw u mbagħad joħorġu fi pożizzjonijiet oħra. U anki ninkoraġixxu anki l-Gvern Slovak biex iwaqqaf il-politika li għaddej fija attualment. U ma temm xi rakkomandazzjoni ġenerali għal kulħadd u ċara lija l-ewwel net
fil-ħidma tal-grupp tagħna illi aħna għandna nsaħħu lill-Europol għax dina tista' tagħmel il-ħidma tagħha biss meta tiġi mistedna mill-istati membri ma hawn min jgħid li iva din hija essens ta' sussidjarjetà, però naraw illi meta l-awtorità pubblika jimpenjaw ruħhom huma stess ikunu għedin jikstru l-liġi, allora aħna bħala Unjoni Ewropea rridu nintervjenu għaliex aħna sistema kollha flimkien u jekk stat membru jimmina l-istat ta' dritt u ma jirrispettax u ma japplikax l-standard komuni pratikament l-sistema kollha tal-Unjoni Ewropea tinkiser u għal dastant għandna raġun insaħħu din is-sistema u nsaħħu l-Europol. U nitlob anki lill-Kommissjoni biex terġa' tibda tagħmel ir-rapport annwali fuq il-korruzzjoni għax ma nħossux illi is-semestru Ewropew qawwi biżejjed. U fl-aħħar nħeġġu l-Kummissjoni speċjalment is-Sur Timmermans li mhuwiex preżenti llum illi fl-aħħar jirrispondi għal appelli tal-Parlament Ewropew, appelli ripetuti għal pakket tal-dritti tal-bnidem u stat ta' dritt huma tnejn li huma spitzen kandidaten lebda wieħed minnhom la u laqas is-Sur Weber huwa impenja ruħu għal biex ikun hemm mekkaniżmu effettiv jiena nittama il-President jinterrompi lil kellima. Grazzi Signora Kummissarju, issa nagħtu għal mikrofonu. President, membri onorevoli, il-Kommissjoni Ewropea taqbel mal-impenn tal-Parlament Ewropew u tal-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, Ġustizzja u Affarijiet Interni. Imħabba rispett tal-valuri Ewropej, il-Kommissjoni ħadet azzjoni billi bdiet l-ewwel darba proċedura tal-artikolu 7 fit-trattat fuq l-azzjonijiet tal-Gvern Polak. Il-Parlament Ewropew beda proċedura anki fuq il-Gvern Ungeris. Il-Kummissjoni użat ir-rwol tagħha ta' gwardjan ta' trattati billi bdiet proċeduri ta' ksur fuq l-istat ta' dritt u l-istati membri kollha qed jiġu monitorati mill-Kummissjoni fil-kuntest ta' semestru Ewropew. Fl-2017 ir-rapport ta' pajjiż fuq il-Slovakkja jisħaq b'mod partikolari illi hemm tħassib ilhom għaddejjin fuq l-indipendenza tal-ġudikatura u dawn ma tbidlux u ma jidrux illi ġew attwalment indirizzati. Il-rapport tal-2019 fuq Malta jgħid illi ir-riformi ma żgurawx l-indipendenza tal-ġudikatura u dan qed jiġi anki konfermat mill-Kummissjoni tal-Kunsil tal-Ewropa u rridu nkomplu id-dialogu ma' Malta u se nagħmluh dan. Is-semestru Ewropew jevalwa ukoll illi nżidu il-ġlida kontra l-korruzzjoni li hija importanti għas soċjetà tagħna mill-2015 Slovakkja irċevit rakkomandazzjonijiet fuq il-ġlida kontra l-korruzzjoni regolarment u il-Kommissjoni anki imħasba fuq l-accountability tal-Pulizija u ta' persekuzzjonijiet kif ukoll il-protezzjoni insuffiċenti tal-whistleblowers. Fuq Malta l-Kummissjoni hija imħasba fuq in-nuqqas ta' effiċjenza fil-tmexxija ta' każijiet ta' profiloli ta' korruzzjoni fil-persekuzzjoni u anke fil-ġudikatura. L-Kummissjoni dawn il-każijiet toħodhom fuq bażi importanti u nitkellem issa fuq il-libertà tal-medja u tal-ġurnalisti. Fuq dan il-Kummissjoni hija ibsa fuq il-protezzjoni u tal-ġurnalisti u tal-medja. Id-demokrazija ma tistax tkompli jekk il-ġurnalisti ma jkunux jistgħu jagħtu r-rapporti tagħhom liberament jekk jiġu intimidati, anki medda jew anki maqtula tal-li jagħmlu xogħolhom. Huwa importanti, kruċjali illi il-mastermind tal-til ta' Kuzja u ta' Kushnirova u ta' Karwana Galizja jiġu
qoddim il-ġustizzja, l-infurzar tal-liġi u l-investigazzjoni tal-pulizija fil-reati individuali huma ta' kompetenza individuali tal-Istat membru, imma l-Istati membri għandhom pożizzjonijiet meta jagħmlu l-investigazzjoni tagħhom. Dana biex il-libertà ta' espressjoni tkun tista' tiġi evalwata. U jiena nixtieq nerġa' ngħid dak li dejjem tal-Malta u l-Slovakkja illi l-aġenziji tagħna l-Europol u l-Eurojust huma dejjem disponibbli biex jappoġġaw is-sitwazzjoni. Issa ħan nitkellem fuq l-iskemi ta' investimenti u ta' residenza. Il-Kummissjoni fit-23 ta' Jannar ta' din is-sena adottat rapport ġenerali bħala pass li jmiss tipproponi li jkun hemm grupp ta' esperti mill-Istati membri biex ikun jistgħu jaraw x'inhuma riski mill-dawn l-iskemi ta' ċittadinanza fuq l-investituri u dan sal-aħħar ta' din is-sena se tagħmel verifiki ta' sikurtà għal dawn l-iskemi. Il-Kummissjoni għandha intenzjoni tippreżenta f'Ġunju inizjattiva biex issaħħaħ iktar l-istat ta' dritt fl-Unjoni Ewropea. Biex nippreparaw dan il-Kummissjoni għandha intenzjoni ta' dotta komunikazzjoni fuq l-istat attuali, ta' situazzjoni attuali u l-passi possibbli għal stat ta' dritt fl-Unjoni bilan biex nkun nistgħu nikkonsultaw l-istituzzjonijiet kollha l-partit interessati. Ix-xogħol tal-Parlament Ewropew huwa rilevanti biex jagħti input għal riflessjoni fuq l-inizjattiva. Il-Kummissjoni se tieħu konsiderazzjoni il-riżoluzzjoni bbażata fuq il-dritt id-demokrazija, stat ta' dritt u tikkonsidra anki proposti fuq dawk li għandu jixjaqsam mal-istat ta' dritt. Grazzi, Signora Kommissarju. Issa nisimgħu mill-kellima fisem il-gruppi politiċi l-ewwel għal minuta u nofs is-Sinjura Mezzola. Pajjiżi, gburija bil-poplu Malti, gburija li aħna membri tal-Unjoni Ewropea, ta' din l-Unjoni ta' valuri. Gburija li ġejja minn pajjiż żgħir imma bi storja kbira li ta' kontribut lid-dinja. Danu li għamilna il-koll Maltin, li ċokontana mhux ostakolu, għaliex l-idejat ma jiddependux mill-qis jew mill-pożizzjoni ġeografika. Ħdimna u wasalna u għamilna hekk għaliex id-determinazzjoni tagħna ġejja mill-integrità tagħna, il-karattru tal-poplu Malti u għawċi u dak li dejjem iddistingwina. U aħna kellna nissiltu biex insostnu l-identità Ewropea tagħna. F'din il-mixja iffaċċjajna l-ostakoli kollha immaġinabbli, inkluż minn nies li ironikament illum jinsabu f'dan il-Parlament. Imma minkejja kull kampanja negattiva li saret, aħna dejjem konna konvinti minn dak li għamilna Maltin, Għawċin u Ewropej. Il-valuri Maltin huma il-valuri Ewropej. U għan nkunu ċari, l-assassinju tal-ġurnalisti m'għandux ikun aċċettabbli għalina. Il-korruzzjoni u l-qerq mhumiex aċċettabbli. L-impunità u l-inġustizzja m'għandhom ikunu inaċċettabbli qatt. Jiena nippromuovi u niddefendi dak li għamluna Maltin u Ewropej, dejjem u kullimkien. U dan hu l-ispirtu ta' din ir-riżoluzzjoni tipprovdi qafas ta' kif għandhom isiru l-affarijiet fil-futur. Jiena se nżomm il-bandiera ta' pajjiżi fil-għoli anki meta dawk fil-poter u sħabhom jagħmlu minn kollox biex ikasbruha. Jiena qiegħda fil-politika għax għandi twemmin, għandi valuri u għandi prinċipji. U ħanibqa' nagħmel hekk billi nitkellem fisem il-poplu Malti u se nibqa' Thank you very much indeed for the S&D group for 2 minutes, Mr. Whedon. Il-President jinterrompi l-kellima u jagħti il-mikrofonu lis-Sur Weidenholzer. Nur möglich, wenn Regeln eingehalten, Korruption und... Grazie. Issa il-korruzzjoni u l-arbitrarjat politiku għadak li ma ridux naraw aħna fa' ċittadini. L-istati membri aħna maħniex qed namlu interferenza. Aħna ridu niżguraw illi il-prinċipi bażiċi qed ikunu rispettati u l-proċeduri tal-artikolu 7 issa diġà mbdew u naturalment dan huwa tartu għal Karwana Galizja u Jan Kuciak illi
illi ġraw daw wara situazzjonijiet kriminali. Il-servizzi legali u l-ġudikatura għandhom ruol importanti u biex naraw hekk dana hiex ħaġa sistematika din il-ksur ta' dritti tal-bnidem fil-pajis u jekk hemmx problemi strutturali. Il-Kummissjoni ta' Venezia naturalment hija sors importanti ħafna, aħna nitkellmu hawnhekk fuq il-valur miżjud tal-Europol u sfortunatament hemm dubbi jekk il-konsegwenzi u se jkunu il-ġudikatura u l-istampa huma verament liberi. Aħna irridu ma nistawx nitilfu l-attenzjoni tagħna għax ir-stat ta' dritt huwa prinċipju importanti ħafna. Aħna għandna mekkanizmu u l-Parlament dejjem ħadmet għalih u għandha tkun priorità. Il-pożizzjoni tal-Kummissjoni mhijiex dejjem ċara u bisħieħ. U anki huma għandhom iżommu u dimajnejhom l-istat ta' dritt. Issa, Sinjura Luonen Lerner. Grazzi, President. Slovakia on EUn 6. Skont l-indiċi tal-trasparenza internazjonali, Slovakia hija is-sitt pajjiż l-iktar korrott u Malta it-tmin post l-iktar korrott fid-dinja. U il-til tal-ġurnalisti investigativi kellhom rol importanti fuq da. Jiena nixtieq nesprimi niket għal dak li ġara f'dawn iż-żewġ pajjiżi u importanti li jiġu verifikati l-ċirkostanzi ta' dawn iż-żewġ tilijiet u importanti wkoll illi isir progress fl-investigazzjonijiet. Fil-Kumitat tal-Parlament aħna trattajna dawn il-kwistjonijiet u anki fuq il-iskemi ta' ċittadini investituri, ta' ċittadinanza għall-investituri. Hemm ħafna korruzzjoni, nuqqas ta' sikurezza u anki attività kriminali. U dan huwa importanti għax imur kontra l-valuri tagħna. Giegold, grazzi. Il-telf tal-istat ta' dritt id-demokrazija u anki l-minar tal-valuri fundamentali fl-Unjoni Ewropea hija ta' tħassib importanti. Tolqot fil-qalba tal-Ewropa, l-Ewropa qatt dejjem hija importanti fuq il-valuri, għal komunità ta' valuri u għal din raġuni li stati membri għandhom iżommu dawn il-prinċipju. Allora ħaġa tajba li fl-aħħar għandu jkollna mekanizmu tal-istat ta' dritt għaliex l-istati membri kollha għandhom jinvestigaw u għandu jkun hemm kumitat indipendenti ta' esperti biex jinvestiga jekk il-demokrazija, l-istat ta' dritt u l-drittijiet fundamentali u mhux qed jiġu rispettati. U dan għandu jwassal għal konsegwenzi speċjalment fil-kuntest tal-MFF li ġej u kemm flejjes illi għandhom jintef u inti ksirt il-liġi allora mbagħad tkun fidejn l-istituzzjoni deċidu. Signora Spinelli, grazzi, dan il-mandat wera illi l-istat ta' dritt u drittijiet tal-bniedem fl-Unjoni Ewropea edin huma medda kemm ġurnalisti illi jirriskjaw ħajjithom. Ir-riżoluzzjoni li qed niddiskutu hawnhekk hija waħda mill-ħafna kontribuzzjonijiet tal-Parlament fuq da il-monitoraġġ jippresuponi illi ir-rwol tagħna għandu jkun neutrali. Imma għandu dejjem jevita li jkun hemm standards doppi u atteġġament ta' kastigar. Lan huwa biex insaħħu is-saħħa interna biex mingħajr ma nippretendu li aħna qegħdin nissostitwuhom illi mhumiex dejjem sodisfatti. Aħna maħniex qed ngħidu li rridu nabdikaw għar-rol tagħna ma li jsir mingħajr ċensura x'ir-riskju huwa inkella li l-istituzzjonijiet Ewropej dejjem qed jiġu konsidrati bħala poter ta' Orwell u l-istat ta' dritt tiġi konsidrata bħala pożizzjoni barranija li rridu niġġieldu kontra tagħha. Fisem li FDD sa' Sinjura Ferrara.
Grazie, President. L-inkapacità tal-Unjoni Ewropea li tiġiret kontra fenomeni li jiddenunċaw stat ta' dritt, demokrazija u drittijiet fundamentali fl-istati membri, Slovakkja per eżempju u Malta, ġit murija mal-Parlament minar ma istituzzjonijiet oħrajn komplew għamlu follow-up. Aħna ilna nipruvaw nistitwixxu monitoraġġ ta' monitoraġġ u għal darboħra qed nitolbu l-Kummissjoni x'miżuri għandha f'moħħa tieħu imħabba dawn il-nuqqasijiet fuq l-indipendenza tal-maġistratura, l-ġlida kontra l-korruzzjoni, il-kriminalità organizzata, libertà tal-ġurnalisti, mhux biss fil-Malta. Malta huwa marbut din il-kwistjoni anki mal-problemi ta' ċittadinanza u residenza u il-fatt li dawn huma il-fatt li rridu ħalsu biex jisiru residenti f'Malta jew jiksbu ċittadinanza. Għal dawn għandna bżonn li jkollna regoli preċiżi biex inkunu nistgħu nipproteġġu il-frontieri tal-Unjoni Ewropea. Il-ġlida kontra il-kriminalità għandha tkun ibbażata fuq leġislazzjoni ta' prevenzjoni u ta' ġlida kontra dawn l-affarijiet. U allura irridu anki nieħdu inizjattivi bħalma ġara fl-Italja kontra l-amministrazzjoni pubblika u anki fuq il-finanzjament tal-partiti. Grazzi. Issa sur podporiť túto rezolúciu, ktorá nie je mierená proti občanom Malty alebo Slovenska, ale opačne. Grazzi. Aħna nappoġġaw din rezoluzzjoni ma tmurx kontra l-interessi ta' ċittadin ta' Malta jew tal-Slovakkja, għal kontrarju. Dana jitratta l-prassi li qed jintużaw mill-gvern ta' dawn il-pajjiżi. Din hija kwistjoni tar-reġunijiet kollha li jridu jżommu mal-mandati demokratiċi. Aħna bqajna xokjati li fl-Slovakkja kien hemm il-qtil tal-ġurnalist u l-imsieħba tiegħu. Aħna bqajna anki iżjed xokjati meta inħareġ li l-mafja kienet involuta b'ċerti persuni fil-gvern stess u illi l-qtil ta' iżjed personalitajiet ġie kontemplat ukoll bħall-avukati per eżempju taħt il-Ministru tal-Ġustizzja ta' qabel. Kien hemm dimostrazzjonijiet kull imkien fil-pajjiż, għexieren ta' eluf ta' persuni ħarġu fit-toroq biex jagħmlu kampanja u jagħmlu dimostrazzjoni kontra l-korruzzjoni. Bekk nixtieq nirringrazzja l-Parlament Ewropew għal fatt li aħna nistgħu nkunu hawnhekk bil-wieqfa favur in-nies. Nixtieq niġbed għall-attenzjoni tan-nies illi l-Parlament Ewropew għal ħafna żmien taħt il-Kumitat tal-Petizzjoni ta' dan il-Parlament kienet jistejja xi ħaġa li ġie mwarrab u dan kien il-responsabilità kollettiva fl-2007 fil-Settembru kien hemm resoluzzjoni adottata mill-Parlament tal-Slovakkja. Il-kellim li jmiss, Sinjura Slomoskova. Grazie ħafna, President. Sena ilu dritt wara l-qtil. Aħna tkellimna u għedna li aħna konna konvinti li l-liġi għanda tirrenja. U jidirli illi sena wara, bis-sena wara, 5 persuni ġew mixlin u dim il-rati għal dan il-qtil. U il-Prim Ministru Pellegrini qal ġimgħa ilu kemm kien importanti biex illi niġġieldu l-korruzzjoni. U l-Gvern Slovak fil-kwad tal-ġlieda kontra l-korruzzjoni issa għandna proposta fuq il-mejda illi qed tfittex l-istandards li huma appoġġjati kull imkien fl-Unjoni Ewropea, iżda mhux biss l-Slovakkja fejn għandna l-korruzzjoni li għandna niġġilduha. L-istatistika turi biċ-ċar li l-Unjoni Ewropea qed titlef biljun fl-evażjoni tat-taxxa
u fil-tax havens u għanna inħarsu lej dawn. U minnem għanna nibdew nġildu l-korruzzjoni. Grazzi Kommissarju tal-li ġejt fil-Slovakkja. Grazzi ħafna, Signora Dekowski għal-minuta. Sur President, Signora Kommissarju, jiena repetitament, jiena mort zord fil-Slovakkja f'Malta din is-sena u anke s-sena li għaddiet u jiena bqajt xokjat bil-numru ta' każijiet fejn il-leġislazzjoni u regolamenti Ewropej kienu qed jiġu injorati ċittadini tal-Slovakkja ta' Malta qed jittamaw l-Unjoni Ewropea se tajnhom biex jiġġieldu għal affarijiet li iż-żewġ ġurnalisti tilfu ħajjithom minħabba fihom il-korruzzjoni u il-nuqqas ta' funzjonament tal-istat ta' dritt. M'għandniex nagħmluha ta' birruħna li dan mhuwiex magħruf sew, huwa magħruf sew. U l-MEPs bħala rappreżentanti tal-Unjoni Ewropea rridu nibqgħu sodi, ma nistgħux nikkompromettu mhux biss fl-investigazzjoni ta' dawn il-reati iżda anki fejn nifissaw regoli aħjar. L-Unjoni Ewropea m'għandix tkun bla setat illi tinjora xi eċċessi, iżda organizzazzjoni illi titlob investigazzjonijiet dettaljati u regoli li jipprevjenu każijiet milli jerġgħu jiġu minuta u nofs jintużaw biex imexxu l-qudiem interessi polarizzati u partiti li jeżistu fil-politika nazzjonali Maltija. Qed isiru akkużi dwar Malta li huma fattwalment żbaljati u mawġa bilan li jkun jista' jingħata bidu għal aktar hekk imsejħa inkjesti. Darba wara l-oħra investigazzjoni ta' dat-tip raw kif għamlu biex ħamġu isem il-Gżira. Il-mod kif ħadem il-grupp ta' monitoraġġ fil-Kumitat Libe ta' dal-Parlament li mexxa investigazzjoni f'din linja kien imċajpar u arbitrarju. Membru ewlieni tal-gruppi u wkoll membru ewlieni tal-Partit tal-Oppożizzjoni f'Malta. Kif nistgħu nippreżentaw ruħna bħala difensuri tas-salda ta' dritt meta nippermettu li ġudizzji ta' portata kbira dwar il-valuri isiru minn grupp li l-membri tiegħu jażlu lilhom infushom minn ġewwa u bla ebda trasparenza. Malta għandha kull ħila biex tqis l-operat demokratiku tagħha u tirriformah waqt li tirrispetta f'kollox is-salda ta' dritt. Dan jgħott għal kull qasam fejn tista' tqum xi kriżi. Il-ġimgħa li għaddiet, il-Gvern Malti kkommetta ruħu li se jwettaq bidliet leġislattivi li jirriflettu rakkomandazzjonijiet li għamlet dal-aħħar il-Kummissjoni ta' Venezja dwar governanza. Personalment, nemmen li ma kienx hemm għalfejn dan l-impenn li jsir daqshekk malajr. Il-bidliet jeħtieġ li jiġu diskussi f'Malta fost il-Maltin mal-Maltin mhux ma' membri preġudikati ta' din il-Kamra. Madankollu, hija ħaġa żgura li deċiżjoni li ħall-Gvern tikkostitwixxi sinjal ċar anki bil-kejl dubjuż ta' din il-Kamra li Malta hi u li se tibqa' tkun stat li jirrispetta bi sħiħ is-saltna ta' dritt. Nistenna li l-membri ta' dal-Parlament jaffaċċjaw il-fatti b'onestà. Mr. Adamov for 1 minute. Il-kelim li miss. Sir Adamov għal-minuta. President, Signora Kommissarju, kategorikament jiena nikondanna il-qtil tal-ġurnalisti fil-Slovakkja u f'Malta. Dak li seħ dawn il-pajjiżi ma kienx aċċettabbli, dan għamur kontra il-regoli u l-valuri Ewropej. Aħna min-naħa tal-PPE, aħna nikkondannaw bil-qawwa dawn il-qtil u ninsistu illi jkun hemm stħarriġ kif suppost. Nitolbu illi l-verità kollha tiġi żvelata lil soċjetà u anki min kien responsabbli min ordna dawn il-reati jiġu esposti u jidru qudiem il-ġustizzja. Il-ġurnalisti għandhom ikollhom kull libertà fl-Unjoni Ewropea u għandhom jiġu żvelati dawn reati li qed iseħħu. Jiena ma naqbilx ma' dawk li ipoġġu l-Bulgarija fuq din il-lista bħala pajjiż fejn il-ġurnalisti jinqatlu għax ma seħħx każ bħal dan u bekk wasalna l-proċedura ta' catch the eye l-ewwel nekk is-Sur Farija għal minuta. Grazie ħafna għall-komunità tal-istat ta' dritt għabbażi tal-dritti tal-bniedem. Sfortunatament hemm xi stati membri ma jirrispettawx dan. U ġurnalisti sfortunatament qed iħallsu il-prezz ta' kollu b'ħajjithom. U kien hemm min ma rrapportax dawn l-abbużi kollha. Dan li suċċess dak li ġara fl-Slovakkja, ġurnalista li nqatel mill-kriminalità organizzata, anki Daphne Caruana Galizia f'Malta. Illum infetaħ stħarriġ pubbliku f'Malta biex isibu l-mandant tal-qtil.
aħna fil-Polonja ma nistawx ninsaw li b'dan il-til hemm ħafna reati li hemm skiet fuqhom. Mhux biss f'Malta iżda fil-programm fil-pajjiżi għandna skema tal-ħasil tal-flus, grazzi ħafna. L-Onorevoli Limes. Imma nhar il-ħamis dan il-Parlament se jintalab jivvota fuq riżoluzzjoni li tagħti l-impressjoni li dan u xi pajjiż, jiġifieri Malta, li ma jinteressax mis-saltna tad dritt. L-ironija hi li filwaqt li dan il-Parlament illum qed jiffoka fuq Malta, f'Malta għandna gvern li llum stess u f'anqas minn 100 jum qed iressa emendi fil-Parlament fuq il-parir tal-Kummissjoni Venezja biex jirriforma l-liġijiet. U qed nieħu gost nisma' li r-rapporter tgħid li se tressa emendi u nixtieq nara dawn l-emendi għaliex kif inhi r-riżoluzzjoni bħalissa ċertament li ma titix stampa ċara ta' dak li qed jiġri. U l-Kummissarju semmiet il-ħatrit ġudizzjarju bħala eżempju fejn skonti ma sarx biżżejjed. Li ma semmitx il-Kummissarju huwa li l-Gvern attwali jaqbel ma' aktar riformi li jirrikjedu emendi kostituzzjonali li jeħtieġu 2/3 tal-membri tal-Parlament kif ikkomunikat lilek, Sinjura Kummissarju, fittra mibgħuta lilek. Dawn huma riformi ta' liġijiet li gvern preċedenti li jagħmel parti mill-IPP ma ndirizzax f'25 sena u li l-gvern preżenti. Thank you. Mrs. Gomes for 1 minute. Senhora Comissária, falou no papel dos whistleblowers. Peço-lhe que siga de perto o que está a passar-se no meu país, com Rui Pinto, o whistleblower. Grazie ħafna ħafna qed nitkellmu dwar il-valuri tal-Ewropa iżda ħarsu lej dak li qed jiġri f'pajjiżna. U wara l-qtil tal-Daphne Caruana Galizia naħseb li mhuwiex aċċettabbli li dawk wara il-qtil ma ġewx arrestati. U dawk responsabbli u Muscat qed joħroġ ordnijiet lill-prosekutur pubbliku u lill-awtoritajiet pubbliċi. U għalhekk għandna emendi illi qed jitressqu kif ġie deskritt mill-Sinjura Dalli minuta ilu. Kollox jissuġġerixxi li l-mafja qed jimmanipola l-gvern u dan mhuwiex aċċettabbli li Joseph Muscat ikompli jipproteġi il-korrotti fil-Karti ta' Panama u ikompli jipproteġi l-qattila ta' Daphne Caruana Galizia. Your time, no. Spiċċalek il-ħin. Signora Gomes, m'intix qed tirrispetta l-kollegi tiegħek. Signora Dalli, għandek karta l-blu. Taċċetta? Signora Dalli, nofs minuta. Thank you. Since I was mentioned in an incoherent speech which I couldn't even. La jiena semmawni fil-diskors inkoherenti li ma stajċ insegwih jiena nixtieq insaqsih inti kontra dawn ir-riformi ġifieri hekk fimt, Signora Gomes. Dawn huma riformi li verament jistgħu jiżguraw is-separazzjoni tal-setat u l-istat ta' dritt u għalhekk mhumiex hawnhekk dawn mhumiex qed jiġu rispettati u għalhekk l-investigazzjoni dwar il-qtil tal-Daphne Caruana Galizia ġiet imblokkata u dana tal-missħija hija. Kollegi nittama illi nista' nara li għandkom ħafna xi tgħidu lil xulxin u forsi tistgħu titkellmu barra mill-emiċiklu. Il-kellim li jmiss issa. Grazie ħafna, Kommissarju, Sinjuri. Dan huwa t-tieni rapport dwar is-sitwazzjoni fl-Slovakkja u f'Malta. Kif kellna fid-dibattitu ta' qabel, nixtieq nesprimi l-fatt li hija tal-mistħija hija ħaża terribbli illi dawn il-ġurnalisti mietu. Dan ir-rapport huwa diffiċli jiena kelli kuntatti
kontinwi mal-relaturi ma affarijiet li mhumiex fil-rapport fl-Slovakkja l-investigazzjonijiet infetħu malajr fil-gwad tal-aġenziji rilevanti kollha kif issemmew mill-Kummissjoni. Dawk responsabbli ġew mixlijin, kien hemm kap ta' akkużi kontrihom. Hija ħasra hija tal-missija li fl-Ewropa għandna firda u għandna kritiċi tal-istat ta' dritt. Signora Infeld, hemm karta l-blu, inti taċċetta? Iva, għandek nofs minuta. Jiena smajt il-kritiċi tagħkom, jiena smajthom qabel huma bla bażi u ma kontx se nirreaġixxi iżda nixtieq li inti tiċċara l-aħħar dikjarazzjoni kif din ir-riżoluzzjoni tindika li hemm firda bejn l-Ewropa tal-Lvant u tal-Punent. Jiena dejjem qed illi m'hemmx l-Ewropa tal-Punent jew tal-Lvant jew tal-ċentrali, eċetera, eċetera. Għandna Ewropa waħdanija biss u fl-aħħar 15 sena jiena ħdimt għaliha u m'iniex qed naċċetta d-diskors tiegħek hawnhekk. Mela, għandek nofs minuta biex tirrispondi. Mela, tweġiba sempliċi. Jiena kont qed nitkellem fil-kuntest li kull xahar stat membru fil-Ewropa tal-Lvant qed jiġi kritikat il-Rumanija, il-Bulgarija, il-Polonja u dan l-aħħar l-Slovakkja. U dejjem l-istess ħaġa nisimgħu. U dan ma jwassalx għal kooperazzjoni tajba bejn l-istati membri, inti tkellim dwar il-ġlieda kontra korruzzjoni. Xi ftit ta' żmien ilu konna qed nitkellmu dwar l-Olanda, konna qed nitkellmu dwar pajjiż fejn rati kellhom ħafna nkwiet. Slovakkja u Malta huma żewġ stati membri illi qed jiġu rappreżentati hawnhekk fil-Parlament u jistħoqilhom rispett tagħna. Iżda aħna rridu niġġieldu l-korruzzjoni u dana jiżgura ifisser li niżguraw l-indipendenza, l-pluralizmu, l-ġudikatura, eċetera. Inqatlu żewġ ġurnalisti dan ifisser illi hemm il-bżonn li Slovakkja u Malta jagħmlu ħilithom biex jilħqu l-bżonn tal-bżonnijiet tal-istarriġ tal-Interpol. Għandna nħarsu lejn l-iskemi ta' ċittadinanza wkoll fejn qed jgħaddi l-ħasil tal-flus permezz tagħhom minn ħafna attivitajiet importanti li niżguraw li jkun hemm trasparenza u li l-whistleblowers jiġu protetti meta jitkellmu dwar dawn l-offiżi, dawn reati, għalhekk huwa essenzjali u qed dan il-Prim Ministru essenzjali li Malta u l-Slovakkja jiċċaraw dak li ġara f'dawn il-pajjiżi. Mela tista' twieġeb għal dan id-dibattitu jekk jogħġbok. Iva, grazzi ħafna, Sur President, membri onorevoli, dan id-dibattitu kien importanti ħafna, ikopri ħafna punti kruċali, nitkellmu dwar li huma importanti ħafna, nitkellmu dwar l-istat ta' dritt, dwar il-libertà tal-ġurnalisti biex ikun hemm l-ispazju meħtieġ għas-soċjetà ċivili. Din hija parti mill-istess ħaġa u kull meta li naraw li s-sitwazzjoni ddura l-ar f'xi stat membru nistgħu naraw li dan jirreferi għal dawn il-tliet pilastri u għandna noqogħdu attenti għalihom. Jiena se nitkellem iżjed fuq il-prinċipji tal-istat ta' dritt u l-mekanizmi li l-Kummissjoni Ewropea tuża biex tappoġġa u tagħmel monitoraġġ tal-istat ta' dritt fl-istati membri. Kif jiena diġà qed, aħna nużaw il-toolbox kollu kemm hu l-istrumenti kollha li huma disponibbli għall-artiklu 7 nedejnieh għall-ewwel darba importanti qed inkopru dan il-punt importanti, is-semestru Ewropew għandna ksur fejn kien hemm sondazzjoni u anki nużaw l-iskobot tal-ġustizzja. Dan huwa utli ħafna biex fl-eżerċizzju li nagħmlu ta' kull sena biex fuq il-benchmarking biex naraw kif il-ċittadini u l-kummerċi, il-negozji fil-istati membri iħarsu lejn l-indipendenza tas-sistema tal-ġudikatura u qed inżidu il-kriterja dwar kif il-ġlieda kontra korruzzjoni issir fl-istati membri.
Dawn huma din hija kaxxa tal-lodot kollha li għandna u l-lodot li għandna f'dak dik il-kaxxa għandna inizjattivi ġodda kif jiena qed fil-bidu għandna l-komunikazzjoni ppjanata fuq l-istat ta' dritt biex niċċaraw it-tifsira tal-istat ta' dritt illi mhix biss l-istati membri kwestjoni li titratta l-istati membri biss iżda l-Unjoni Ewropea wkoll fejn għandna l-kazistika wkoll mill-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Inizjattiva oħra hija r-rabta tal-istat ta' dritt mal-budget il-ġdid. Naħseb li dan għandu jissemma hawnhekk adottajna wkoll inizjattiva ġdida il-protezzjoni tal-whistleblowers u fl-aħħar iżda mhux l-inqas il-LEPO illi għandu jibda jaħdem mill-2020. Dina hija kontribuzzjoni importanti ħafna fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-ġlieda kontra l-reati finanzjari li għandna x'jaqsmu mal-flejjes tal-Unjoni Ewropea. Listja twila ta' inizjattivi għandna hawnhekk għandna bżonn ninfurzaw il-liġi, għandna bżonn illi nagħtu ħajja lil dawn l-inizjattivi kollha u nispjegaw anke lill ċittadini fl-Unjoni Ewropea il għaliex qed nieħdu dawn l-azzjonijiet u għaliex huwa importanti. Jiena tkellimt dwar il-bżonn illi nappoġġaw l-istat ta' dritt u illi immexxu dawn l-inizjattivi min-naħa tal-Unjoni Ewropea. Fl-istess waqt bħala ċittadina tal-Repubblika Ċeka nixtieq inżid illi forsi inħoss dak li qed xi ftit minnkom qed tħossu li għandna jkollna iżjed fiduċja fin-nies fl-istati membri tagħna li huma demokratiċi, li huma jafu jtejbu kif insolvu l-problemi u għandna nafdawhom u nafdaw iċ-ċittadini attivi u għalhekk jiena semmejt is-soċjetà ċivili, dawn l-organizzazzjonijiet u ċittadini attivi illi jisemmu leħinhom u jesprimu id-dissatisfazzjoni tagħhom jekk xi ħaġa tmur stort f'pajjiżhom. Jiena m'iniex qed insejjaħ għal iżjed dimostrazzjonijiet jew għal dimostrazzjonijiet violenti, iżda jiena qed ngħid biss illi għandna nafdaw in-nies fil-istati membri tagħna għax huma demokratiċi u jafu x'għandu jsir. U anki fl-elezzjonijiet u anki għal setat demokratiċi. Nirringrazzjakom. Commissioner, the debate is closed, colleagues. Grazzi, Sinjura Komissarju, bekka laqna dan id-dibattitu nivutaw fuq dan nhar il-ħamis. Issa mmorru għal punt li jmiss fuq l-aġenda tagħna. Se niddiskutu il-rapport ta' Sinjura Ulskok dwar it-twaqqif tal-bidliet staġjonali fil-ħin. Is-Sinjura Rapporter nistidina biex tkellimna għal 4 minuti.